fuq YouTube bħalissa u Facebook minn River of Love il-lejla s-sibt fil-għaxija, 18 tax-xahar ta' Ottubru. Nirringrazzja l-mulej għalikom illi naf li qalbkom qiegħda magħna, anke jekk forsi m'intomx qegħdin hawnhekk fiżikament, imma looking forward kif għattuli uħud minnkom li se tisimgħuni. Nafu li ħafna nies għandhom qalbhom għal-mulej u għandhom ġuħ u għaċ biex jisimgħu il-kelma preċiża u qaddisa lil mulej tefali f'qalbi u nitlob f'isem Ġesu Kristu illi ma nitkellimx jiena imma qiegħda bija l-mulej li jitkellem l-Ispiritu Santu minn ġofija biex jaddinna dik il-kelma preċiża li jixtieq verament li aħna wliedu kollha nitalmu biex nersqu lejh. Amen? Alleluja, un kan norbtu kull xkiel tal-għadu, kull dimonju ma jistax jirnexxi kontra kull wieħed u waħda minna u kontra tiegħi u f'isem Ġesu Kristu nibat l-anġli tal-mulej biex iħarsuna fit-triqatna kollha kif jgħidilna l-mulej u anke jkunu jistgħu jkellmun il-kelma preċiża mill-Ispirtu talla. Se nibda din il-kelma kif tafu intom inħobb ngħaddilkom xi storja u din l-istorja nibqgħu niftakruha kultant iżjed minn xi ħaġa oħra. U ħanibda billi ngħidilkom l-aħwa. Kien hemm persuna u di kienet imġenna fuq is-safar, jekk intom bħali tafu li tħobbu ssifru. U kienet minn dak it-tip illi dejjem tfittex xi browser ħalli tarak ma jemx xi post sabiħ u ġdid fejn tista' tmur. Għax dina kienet sifret ħafna, kważi kullum kien l-Ewropa, l-Amerika, u dejjem tfittex. U irċivet dan il-brochure ġdid u rat dan il-pajjiż sabiħ ħafna bil-muntanji kif kienet ħoppi, pajjiż totalment m'għandux jaqsam xejn mal-ambjent ta' Malta u ġennet ċemplet tiġri l-aġenzija biex tibbukja għalet issa nġemma ħalli sa dikinhar ftit xhur oħra li se jmur dan il-vjaġġ ikolli l-flus, diġà bdiet taħseb u ħarġet il-bagalji, ħalli tara li ma bagalja se tieħu magħha, ħatara l-min se tieħu magħha u vera kuntenta illi dan il-vjaġġ qed iġġemma di tmur bir-return ticket. Min ma jħux pjaċir b'xi vjaġġ ġdid? Aħseb wara. Kemm għandna nieħdu pjaċir aħna l-aħwa? Kieku jkolli ngħidilkom illi kollha kemm aħna se mmorru vjaġġ. Kollha kemm aħna se mmorru f'post li qatt ma morna. Kollha kemm aħna se mmorru vjaġġ mhux biss ġdid u sabiħ, imma se jkun one-way ticket. Dan il-vjaġġ se jkun vjaġġ li mmorru u ma narġgħux niġu. Jekk aħna mmorru u ma narġgħux niġu u ngħidilkom ukoll mhux bħal vjaġġ normali tad-dinja illi dan il-vjaġġ huwa mħallas u lest. Jekk xi ħadd jgħidilkom illi ħanħallasulkom il-vjaġġ għal Vjenna, tifirħu iżjed milli sempliċiment ħallas tal-ħint? Tipprepara iżjed b'entużjasmu? Mela kemm għandna nippreparaw aħna kollha li żgur ħanatikom garanzija żgur kollha kemm aħna se mmorru. Irridu ma rridux nippreparaw bil-bagalja għax is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħallas għal dan il-vjaġġ. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu permezz tad-dem tiegħu fetħinna dan il-bieb ta' din l-art illi aħna qatt ma rajna bajnejna. Kif jgħidilna l-Apostlu San Pawl, għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat dak li preparanna l-mulej għal dawk li jħobbuh. Il-ferħ tad-dinja li aħna se nsifru naraw post ġdid mhux xejn kompert ma dan it-tip ta' ferħ fejn hemm il-kuntentizza. Però d-domanda tiegħi l-aħwa hija di. Qegħdin nippreparaw il-bagalja? Qegħdin nippreparaw il-ħwejjeġ adattati għat-temp għax meta mmorru x'imkien fejn hemm is-silġ, mhux se mmorru b't-shirt. Qegħdin nippreparaw mentalment biex nieħdu l-lif. Qegħdin nippreparaw biex il-vjaġġ tagħna jkun veru sabiħ.
Għax jekk mhux qegħdin nippreparaw l-aħwa għal dan il-post li huwa bellezza li ħadd minna qatt ma raha, sfortunatament ngħidilkom li l-vjaġġ mhux se jkun sabiħ. Għax kollha kemm aħna għad tiġi dik il-ġurnata fejn isejħilna s-Sinjur. Il-kelma tal-Alla turina illi maħniex qed ngħixu għal din-dinja, din id-dinja hija l-vjaġġ. U skont kif inkunu għexna f'din il-dinja, jekk għandniex vera lil Kristu bħala s-Sit u s-Salvatur tagħna, se mmorru jew f'dan il-vjaġġ sabiħ li dejjem noħolmu bih, min ma jrid imur. Imma jekk maħniex preparati, minar Ġesu Kristu, minar ma nemnu li huwa s-Salvatur tagħna u s-Sit tagħna u jkollna d-dem, il-vjaġġ sfortunatament għall-eternità ikun fl-infern. Fejn hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. L-aħwa qed tippreparaw kif qed nipprova nagħmel jien. Fejn tixtiequ li tqattaw il-vjaġġ tagħkom? Li tajdu l-ħaddieħor xi ġmiel ta' postem. Jew tajdu x'biża u xterru laqas biss irid irressaq subajja żgħir fin-nar. Però da kollu jiddependi kemm verament nemnu, kemm verament Ġesu was-Sit u kemm qed nippreparaw aħna. Din il-kelma li ppreparajt jien illum bil-grazzja tal-Alla, tismawni x'jiena ngħid bil-grazzja tal-Alla, saqsejt il-mulej x'iridni insemmija. U mhuwiex kombinazzjoni li ħassejt fl-ispirtu tiegħi il-mulej jgħidli semmija il-grazzja tiegħi hi biżżejjed. U meta tani din il-kelma, jiena mill-ewwel ftakart fi skrittura li kollha kemm aħna nafu. Skrittura li tfakkarna fit-2 Korintin 12 tistgħu tsibuha fl-Apostlu Pawlu. Meta dan kellu xi ħaġa li qiegħda ddejqu fil-ħajja tiegħu. Kellu xewka kif ħanaraw fl-Iskrittura li ħafna jemnu li kienet il-persekuzzjoni. Għax il-mulej jgħidilna li jekk inti timxi warajja se jkollok minn kollox li tixtieq. Djar, ommijiet, flimkien ma' persekuzzjoni u xtaq li ma tkunx f'ħajtu. Bħalma naħseb nixtiequ aħna wkoll li ma jkollniex minn dan. U ħanaraw din l-ewwel skrittura li hija familjari ħafna magħna kollha li turina ċar fejn hemm miktub il-grazzja tal-Alla hija biżżejjed. It-2 Korintin 12 vers 8 sa 9. Se naqralkom dan. Pawlu l-Apostlu qal: "Tqedit li xewka f'ġismi messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-mulej, it-talb tal-bniedem ġust jinstema', imma Pawlu l-Apostlu 3 darbiet talab il-mulej biex din tidbiet minni. Iżda u il-mulej weġbu biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi." B'din il-kelma l-aħwa se nipprovaw nifmu x'irid Alla minna u kif din il-frażi kieku kellu jiġi l-mulej hawnhekk u jgħidlek il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik Mario, il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik Rita, il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik Eleonor. Xi tfisser? Għax ħafna minna bħal Pawlu nitolbu u min jaf kemm somna wkoll ġieli biex naqalaw xi ħaġa u ma narawiex. Ma narawiex dik xi ħaġa li aħna tant nixtiequ u ngħidulhom mulej kemm għandhom nitlob. Mulej kemm għandhom insum. Imma jista' il-każ li l-mulej qed jgħidilna dad-diskors li qal Pawlu. Il-grazzja tiegħi hija biżżejjed. Għax il-mulej ġi fid-dinja għal 2 raġunijiet. Waħda minnhom hija ċara għas-salvazzjoni tagħna biex jissalvana mill-abbissi tal-infernu dan kollha nafuha. Imma l-oħra biex jgħinna nerfgħu is-salib tagħna ma qallinniex ħanneħħih għax qalilna hemm il-persekuzzjoni. Biex jgħinna nerfgħu it-toqol tas-sitwazzjonijiet li naffaċċjaw fil-ħajja tagħna kollha kuljum jien ukoll u jgħinna biex inkunu nifilħu it-tabija taċ-ċirkostanzi
ċirkostanzi tagħna. U meta jkollna revelazzjoni ta' dan, il-ħajja tagħna tinbidel. Għax mhux iċ-ċirkostanzi tagħna jridu jinbidlu, għax kultant jibqgħu l-istess. Imma kemm aħna verament kapaċi nintelqu fuq il-mulej u ngħidulu ħu din is-sitwazzjoni int. Ħu din il-problema jew waħdi ma niflaħiex. It's too much għalija. U l-mulej jgħidlek permezz tal-Ispirtu tiegħu min qallek li għandek terfa' ħent. L-aħwa, għandi domanda likom il-lejla u daw kollha li qed jisimgħuna. Kollha kemm aħna ngħaddu minn ħafna għax d-dinja l-mulej għalinna. Għalinna l-mulej li se jkollna ħafna terbulanzi, imma għalinna wkoll li minnhom joħroġna kollha. U għalhekk dik hija l-weda tal-mulej u nixtieq insaqsikom domanda. U d-domanda li għandi biex insaqsi lilkom u anke li l-nifsi ġieli saqsejta, int la jsejjaħlek is-Sinjur bħali. Kif tixtieq li tibqa' nfakkar jew nfakra bħala dik il-persuna jew dak il-persuna li tant għaddejt minn inkwiet, tant kbejt, tant għaddejt minn ċirkostanzi li mid bl-inkwiet, jew li tibqa' nfakkar u nfakra bħala persuna li fil-gwaj illi kellek fil-ħajja tiegħek għax kulħadd jgħaddi minn dan. Int intlaqt f'idejn il-mulej u għafdajtu biex imexxik u. U kif rajna f'din il-video illum, jekk verament iż-żifna tal-ħajja tagħna nisfnuha mas-Sinjur u nisfnuha ma' Ġesu, meta nkunu se naqgħu jerfa'na u. Il-mulej għalinna wkoll illi kbar huma Psalm 34 min jixtieq jara vers 20. Kbar huma l-ħsarat tal-bniedem ġust imma minnhom jeħilsu kollha. U forsi min ma jemminx jgħid, tajjeb, mela ma rridx nemmen jiena għax il-bniedem ġust li huwa Alla għandu ħsarat kbar. Jien ma rridx ikolli ħsarat kbar. Ngħidlu jekk f'did-dinja m'għandekx ħsarat kbar. Għax l-għadu tiegħek u tiegħi li huwa x-xitana iħallik tgħix il-ħajja normali, sifer, ikollok il-jottijiet, djar żbien, nisa u għandek saħħa u għandek kollox. Qed jitħaq bik waħda sew għax mingħajr Kristu il-vjaġġ li ħaddieħor qed jiċċelebra minn qabel fejn se jmur sabiħ ħajkun tal-biża' għax hemm verament l-abissi tal-infern li Ġesu għalinna li ħadd laqqas il-ħadd ma jrid li jmur hemm mhux għalinna biss għax għalhekk issallab għax kien jaf x'hemm. Fil-fatt fuq Ġuda x'qal il-mulej, kien ikun aħjar li kieku ma twiled xejn għax kien jaf fejn sejjer. Xi trid il-mulej jgħid fuqek u fuqi? Li jkun aħjar għalina kieku ma twilidna xejn. Jew niċċelebraw il-Kristu għax għandna l-vittorja minkejja kollox. Il-vittorja għandna fi Kristu. Għax hija biss bil-grazzja t'Alla. Tafu li kienet biss bil-grazzja t'Alla li wara li miet għalina f'dik il-passjoni kollha l-mulej xoxta wara 3 ijiem. Kienet bil-grazzja tal-Ispirtu t'Alla li qajmu mill-imwiet. U li hija l-istess grazzja tal-Ispirtu t'Alla li tqajjem lilna li nemmnu mill-imwiet. U għalhekk illum nixtieq ngħaddilkom messaġġ sabiħ u messaġġ ta' kuraġġ li qed ngħidilkom l-aħwa. Kollha kemm aħna ngħaddu minn maltemp, ma nistax nistennew mod ieħor. Anzi, aħna f'din id-dinja inħalaqna mhux biss biex inkunu d-dawl kif qalilna hawnhekk fid-dlam, imma biex inkunu esperti tal-maltemp. Is-sajjied u l-baħħar meta imur fuq il-baħar qatt ma jippretendi li l-baħar dejjem ikun sabiħ u kalm fejn tista' tom fih, imma jkun ittrejnjat minn qabel biex la tiġi maltembata u jkun jaf żgur li xi darba jew oħra se jkollu xi maltembata. Ikollu il-qluħ u l-attrezzament kollu biżżejjed biex dik il-maltembata jaffronta u jibqa' ħaj. U għalhekk il-mulej għalinna aħna rridu nkunu fishermen of men, sajjieda tal-umani tan-nies, għax kull sajjied irid ikollu l-attrezzament
fi Kristu għax mingħajru ma nagħmlu xejn, waħedna insija nerqu żgur f'kull tumbata, f'kull maltemp. Irrid ikonna l-attrezzament id-dem ta' Kristu li fidi fih biex inkunu nistgħu nibqgħu ħajjin wara kull tumbata. Għax kultant fil-ħajja tgħaddi minn waħda taħseb li ħlist u tarġa' tiġi oħra ikbar u oħra ikbar. Tajt mamma mi għadna kif ħriġna minn waħda narġgħu ngħaddu minn oħra. Dina naraw anke fil-pretern tal-Knisja mhux biss personali mbagħad ma tbati anke l-Knisja. Ngħaddu minn ħafna mewġ, ngħaddu minn ħafna burraxki. Però news sabiħa nixtieq ngħidilkom li bil-grazzja t'Alla l-Evanġelu ta' Kristu qatt ma jista' jieqaf. Għax hija din ħaġa sopranaturali mhijiex ix-xogħol tagħna imma hija x-xogħol tal-Mulej fina. Tafu l-aħwa li anka meta kien hemm iż-żmien tan-Nazi Ġermani li kien l-ar żmien li kien Hitler jobodhom lil-Ġus u lill-Kristjani u kien jagħmel żgur li mhux biss joqtolhom li jaqqas ikollhom Bibja f'idhom. Xorta baqa' għaddej l-Evanġelu. Ma kien hemm qatt żmien li anke jekk il-poplu t'Alla kien jitakkes l-Evanġelu ma xandarx. Din kif? Mhux bil-grazzja t'Alla. U għalhekk aħna nifhmu il-kelma li tani illi il-grazzja t'Alla hija biżżejjed biex il-Knisja ta' Kristu tibqa' xandar, tibqa' tagħmel dmira u mhix kwistjoni tagħna. Għalhekk l-aħwajja nintelqu f'idejn il-Mulej u ngħidulu millum il-qudiem. Ma nibqax iżjed nerfa' t-tabijiet tiegħi waħdi għax huma wisq. Imma millum il-qudiem verament se nintelaq f'idejk għax inti biss tista' terfani minn dak il-maltemp u minn dak id-dwejja. Tridu storja oħra. U din hija storja veru. Darba kien waħda mara u kienet mixja fit-triq. Din mara kienet mill-Messiku l-aħwa. U kienet miexja f'post mhux tas-soltu li kienet miexja x'il-Mulej mixinna triqatna kultant u ħafna drabi biex ma ngħidx dejjem. U kienet miexja minn post fejn kien hemm pond. U dal-post li kienet miexja fih kien post li ma tantx kien sabiħ. Kien renomat li kien hemm nies drogati, nies li jagħmlu suwiċidju, fil-fatt kienu jaqbżu minn dak il-pont minn ikun id-disprat. U din il-mara nofsa mbeżza. Kienet qiegħda waħedha miexja minn din it-triq u kellha ġenb biex tgħaddi minnha ma jmurx xi ħadd jagħmilha xi ħaġa. U rat raġel. Li dan il-raġel kien nofsu għarwien. Kien miexi biqtih il-qalb sa saħan sitra qalet kważi ma kellu ħwejjeġ xejn, qalet anka kif qalet ħanajtina, patattu kienet barra. U dan ir-raġel fil-post minn fejn ġiet din il-mara fil-Messiku kienu jgħidulu il-Poco Loco li bit-Spanjol tfisser Poco Loco id-daqsxejn meġnun. U kulħadd kien jibża minnu għax kif kien jimxi jitkellem waħdu, id-disprat, jilbes verikraħ, kienu il-post kollu jevitawh. U xin din mara kienet miexja mewwek dejn il-pond u rat il-daħadet qata. Għax beżat li ħajamilla xi ħaġa. Imma din mara kienet ta' Kristu. U intom tafu bħali li jekk tkun Alla, l-Ispirtu t'Alla ikellimna għax in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U semat il-Mulej jgħidilha. Mu rajt il-dak li jien inħobbu. Għaliex nagħmel? Beżat. U raġat semat l-Ispirtu t'Alla jgħidilha, mur għajdlu lil dak. Mur u għajdlu li jien inħobbu. Mulej dan int qaltlu. Mhix biża. Issa jekk jagħmilli xi waħda, dak miġnun. Mulej x'inti tgħidli? Raġa qalla t-tielet darba. Binti, mur għajdlu li jien inħobbu. U x'in sema 3 darbiet dan il-fuċi qalet, ħajkolli nobdi. Għatlu missir fidejk, ħanintelaq fidejk u ħanobdik. U marret, għatlu, skużani, il-Mulej iħobbok u qalli biex ngħidlek li jħobbok. U dak il-ħin, dan ir-raġel li kienu jgħidulu l-miġnun,
infaqa f'bikja kbira, storja vera. Għannaqa, ħares li għajneha u qalla, jien ġejt għaw biex naqbes minn fuq il-pont u nagħmel suwiċidju. Alla xi ċirkostanzi ta' ħajti kienu tant ta' dbatija. L-abbużi li soffrejt kienu tant kbar li kont qed ngħid il-mulej ħadd ma jħobbni. Kulħadd jevitani. U lanqas int mulej ma tħobbni. Għax kieku tħobbni inti tkun hawn miegħi u ma tħallinix nagħmel dan li jien rrid nagħmel. U dak il-ħin li dik il-mara, palissa ġismi għusser għandi, għax ngħidilkom il-verità ta' storja veru. Dak il-ħin xin dik il-mara qaltlu dak il-diskors. Il-biki li beka kien biki ta' serħan. U Alla issa naf li għaw xi ħadd iħobbni. Alla issa naf li Ġesu u ħaj u huwa miegħi permezz tiegħek. Bdew jitolbu fl-imkien. It-talba ta' salvazzjoni. Nidem mill-ħsieb li kellu li Alla ma kienx miegħu u ma jeżistix. Ma qabiss. Imma minflok mar lura d-dar inħasel u libes ta' nies u li ma nafux huwa li dan ir-raġel sar wieħed mill-aqwa evanġelisti fil-Messiku li bniedem qatt jista' jimmaġina. U ġab ħafna nies iddisprati, drogati, suicidal bħalu lejn il-mulej. Araw l-aħwa l-ubbedjenza tal-vuċi talla meta jgħidilna għamel hekk l-Ispirtu talla il-min tista' tolqot meta navanġelizzaw. Mela din l-istess mara l-aħwa. 5 snin ilu mara Kristjana tmur il-Knisja. Qalet ukoll li iż-żmien tal-Covid kienet waħda mill-ewwel persuni li qabad l-Covid. Kienet mara b'saħħitha. Kienet mara ners ukoll. U qabad l-Covid propju mill-isptar. U bdiet tħoss saħħitha sejra lura. U bdiet titlob l-Alla biex ifejjaqa. Imma bdiet tħossha bla nifs, qatt ma batit mill-lażma. Bdiet tħossha li sejra lura. Ir-raġel tagħha qalla hija nċemplu l-isptar għax ma tistax tibqa' sejrek. U l-isptar qalula tiġix. Qalula x'bħalissa il-pazjenti tiftakruh dak iż-żmien tal-Covid ġbiża. L-isptar invażat bil-Covid. Qalula l xejn tiġi, ma nistgħu nagħmlu lek xejn. U hi tħossha sejra lura, saħħitha sejra lura. Ir-raġel qalla ma jimpurtanix qalulek l-isptar. M'intix ta' jdejja u m'intix ta' dar. Alla ħanieħdok l-isptar issa. Marret l-isptar. Għamlula l-inhalers u l-maskra u dak kollu li kellhom bżonn jagħmlula. Bdiet tħossha bla nifs u sejra lura. F'daqqa waħda ħasset xi ħadd qisu daqqa ta' sejf fl-istonku tagħha. U ntilfet. Din il-mara illum ma daħija bil-grazzja tal-Alla. The grace is enough. U l-moment li ntilfet f'sekonda dejjem qed tgħid l-istorja tagħha l-ħwa. U tant ħassejta interessanti li ġejt ngħidha lilkom. F'sekonda bej hawnhekk did-dinja u l-vjaġġ quddiem il-mulej sekonda. Qalet niġi quddiem dawl kbir. U nara, qalet għax hemmhekk meta tkun qiegħda ħdejn il-mulej, lanqas biss għandek għalfejn issaqsih int min int. Għax tkun taf li hu Ġesu. U taraħ ġej robe of white, kif tgħidilna l-kelma tagħna talla. U kienet mitwija tant sabiħa li dil-mara qalet mamma mija min twija kemm sabiħa u fuqha kien hemm kuruna.
Il-kuruna kienet tant sabiħa u kienet imqasma fi 3. U l-mulej Ġesu qalla dawn it-2 għalik. U qaltlu le, Ġesu, x'inti tajt? Il-kuruna għalik, mhux għalija. Alla għalik. Għax int aċċettajtni bħala Sejt u Salvatur tiegħek. U int binti. U int renjanta. U dil-kuruna hija ta' min u renjant. U Alla din libsa bajda hija ta' min huwa ġust. Le, Alla tiegħek. Tiegħek qaltlu Ġesu jien m'iniex ġusta, Alla kemm għandek żball. Alla int ġusta fija. Għax f'ħajtek int obdejtni. Ma rridix temmen. U f'daqqa waħda din hija esperjenza tagħha. Illum hija evanġelista wkoll kbira fil-Messiku u d-dinja kollha. F'daqqa waħda bdiet tara gruppi ta' nies iċabċfula, jifirħu, jagħmlu parti għall-unur tagħha tal-li għamlita fil-ġenna. U dil-mara fin-natural kellha naqra esperjenzi koroħ mill-bnedmin u ma tantx kienet tafda. U xirrathom jifirħu għalija qalet imma possibbli daw ġenwini qed jifirħu għalija għax jien għamilta. Qalet u dak il-ħin x'in kont qiegħda fil-ġenna, dik il-nuqqas ta' fiduċja li kelli fil-bniedem telqitli kollha. Dawk il-biżgħat telquli kollha. Qalet u emment li dawk in-nies veru kienu qed iħobbuni għax kellhom l-istess spiritu talla, kienu mħabba nnifisha għax min qiegħed fil-ġenna huwa mħabba Ġesu huwa mħabba nsiru like father like son. U bdiet temmen u tuħu pjaċiru tarhom iċabċbu u jgħidula brava rnexxielek għamilta għax il-mulej jgħidilna li t-triq hija dejqa mhux ħafna huma dawk li jagħmluha. U il-mulej urja l-ewwel grupp ta' nies. Alla qed tarhom daw. Qaltlu iva. Alla daw huma n-nies li int evanġelizzajt ismi magħhom. U ta' dak l-ewwel grupp ta' nies, Alla għandek l-ewwel sezzjoni tal-kuruna kienet mqasma fi 3. Sabiħa. Alla dak huma n-nies. Fosthom kien hemm dak il-pauper li kien diġà miet. Tarhom daw. Alla u permezz tal-obbedjenza tiegħek tal-Evanġelu smajt leħni. Aw daw, bdew ċabċbula. Grazzi. Għax permezz tiegħek aħna qegħdin hawn. Grazzi. Il-mulej urja t-tieni sezzjoni ta' nies qalet rajt isni ovali u ħafna nies fiha. Qaltlu dawk min huma, Sinjur? Alla dawk huma n-nies li dawk li inti evanġelizzajt, evanġelizzaw. U qegħdin hawnhekk minħabba l-obbedjenza tiegħek li tirrappreżenta t-tieni parti tal-kuruna sabiħa għax fil-ġenna Alla hawnhekk ħlief rewards m'hawnx. Alla d-dinja jekk tagħmel xi ħaġa ħażina tagħtik punishment. Alla hawnhekk fil-ġenna ma jeżistix punishment, Alla hawnhekk ir-rewards biss. U raġa urija it-tielet grupp ta' nies ovali, hekk rathom ovali, kollha libsin l-abjad, iċabċbula u jgħidula grazzi. Qaltlu, u dawk min huma mulej? Daw ma nafhomx. Alla dawk huma l-grupp ta' nies li qegħdin hawnhekk minħabba li t-tieni grupp tafu min huma evanġelizzaw lilhom u permezz tagħhom qegħdin hawn. Alla dik hija l-ubbidjenza tiegħek. Ara kemm għamilt frott it-tielet parti tal-kuruna. Alla lek il-kuruna hija tiegħek. Mhux biss għax għandek the crown of life, għax jien il-ħajja u inta żilt il-ħajja u mhux il-mewt, imma x'għandek il-rewards. U f'daqqa waħda tajt li din il-mara li kellha tifla waħda fil-li kienet ferħana, fil-li ftakret fit-tifla tagħha. Din hija l-esperjenza tagħha. Għaltlu mulej, qed nieħu pjaċir u qed nifraħ. Għaltlu ma t-tifla ħallejta warajja. Alla x'tixtieq nagħmellek li trid intik.
Għaltlu toħodni lura. Għaltlu għax għal-kemm hawnhekk qed nieħu pjaċir ħafna, għaltlu ma il-fatt li t-tifla tiegħi tkun waħedha mingħajri bħala ma nistax naċċettaha. Alla Ġesu, l-imħabba tal-om. Kemm kbira li inti taħseb bintek. Alla u jien se nagħmel dak li tixtieq inti. Alla se narġa' nibatek lura fid-dinja. Alla imma did-darba l-Evanġelu tiegħek ikun akbar minn qatt qabel. Ġib li kemm tiflaħ Alla nies hawnhekk. Ħalli mhux biss nurik dawn it-tliet gruppi, imma nurik ħafna u ħafna u ħafna ikbar u l-premijiet tiegħek fil-ġenna jkunu ħafna u ħafna u ħafna ikbar. U ġiet lura fid-dinja. U qalet sabet li l-nifisha raġat lura fl-isptar fejn kien hemm il-Covid, però qamet infejqa. U llum il-ġurnata ddur mad-dinja kollha tevanġelizza lil Kristu. U xi ħaġa li laqtitni minn din it-testimonjanza hija meta Ġesu qalla l-imħabba tal-om kemm kbira. Għaliex laqtitni l-aktar dik? Għax hemmhekk kelli rivelazzjoni li ngħid l-imħabba tal-missier lejna kemm kbira. Li Ġesu prefera milli jibqa' adurat bħala Alla ħaj fil-ġenna jiġi fid-dinja bl-ubedjenza u jbati dik id-dbatija kollha basta irabbi metaforikament qed ngħidilkom lil uliedu. Basta jkun hemmhekk ta' missier għal uliedu dawk li jemnu fih. Preferixxi jibati dik id-dbatija tas-salib biex lilna jarana meħlusin mix-xitan. Ħalli xi darba jiena u inti bħal dik il-mara l-Messikana naraw wiċċ Alla u naraw il-Ġesu ġejb dik ir-robe of white, dik il-libsa bajda, ġusti fih u b'dik il-kuruna sabiħa tal-obbedjenza u tal-ħajja. Min jixtiequ dak il-jum? Jien nixtiequ żgur. U għatanna ċans. Minu mejjed bla Kristu m'għandux ċans. Too late. Il-ġudizzju sar. Imma aħna tanna ċans. U l-ħnina talla tanti kbira li ġabitna hawnhekk illum anke f'dan il-jum kollu xita. Biex nisimgħu fuq it-tjubija tal-mulej. Biex nisimgħu li da kollu jista' jiġrilna l-aħwalilna, l-moment li kunu qegħdin is-Sinjur, bil-grazzja tal-Alla biss. U mhux b'dak li nkunu għamilna, dak li nkunu għamilna reward tajjeb proset, imma bil-grazzja tiegħu biss li għamelu. U mbagħad hemmhekk nifhmu li l-grazzja tiegħu hija biżżejjed to endure, kif jgħidu bl-Ingliż, all the pain of this world. Biex aħna nkunu kapaċi, il-kelma Maltija, nissopportu, nittolleraw l-uġieħ ta' din id-dinja. U għalhekk il-mulej ħallina ċerta skritturi ta' konsolazzjoni, għax wara li f'Salm 34:20 għalinna kbar huma l-ħsarat u l-persekuzzjoni tal-bniedem ġust, isset nifhmu xi tfisser bniedem ġust, ġusti fi Kristu mhux għax aħna tajbin. Imma minnhom kollha jaħlisna l-mulej, qed nifhmu għażjed, niftakru wkoll fl-iskrittura ta' Mattew min irid jara 11, vers 28 sa 30, li Ġesu l-klim tiegħu huwa dan, għadu l-istess bħalma kien 2000 sen ilu. Jgħidilna, ejjew għandi, intom li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Verżjoni oħra tgħidilna u jien natikom islim. Min ma jridux islim l-aħwa? U għalhekk għattilkom xi pjaċir. Meta għandna il-mulej Ġesu bħal din il-żifna magħna l-ħin kollu. Meta għandna lill-missier li jgħidilna qed tgħaddi x'qed tgħaddi bħalissa. Ix inhi ċ-ċirkostanza tiegħek tista' tkun marda.
Marda li forsi t-tobba jgħidulek li m'hemmx fejqan għaliha. Min għalihom? Imma l-mulej għandu l-aħħar sej. Għax il-grazzja tiegħu hija biżżejjed biex tfejjaq kull kankru. Forsi hawn min jgħidlek imma li fejn imut hawn min imut biha. Ħajja tagħna nħalluha f'idejn Alla. Aħna maħniex il-judges. Aħna li nistgħu ngħidu huwa biss dak li tajt l-Iskrittura. Li l-mulej tagħna għamel dik il-passjoni l-aħwa biex mhux biss isalvana imma biex jirrestawranna iċ-ċirkostanzi tagħna. Ir-restawrar jista' jkun minn xi fejqan. Imma r-restawrar taf kif jista' jkun ukoll? Mhux bil-fors li l-ċirkostanzi ta' ħajjitna jinbidlu l-aħwa. Għax tajdu ma kif ma nbidel xejn. Imma li tina islim u l-paċi within iċ-ċirkostanza. Kultant tiċċassa kif tara bniedem li tkun taf li għandu ħafna nkwiet. Għax tkun tafu. U tajt ma dik il-mara, jew dak ir-raġel kif qed ikampa. Meta tiġrilhom daw l-affarijiet, jiġrilu dal-ħaġa fil-knisja tiġri kif qed ikkampaw. Għax il-grazzja t'Alla hija biżejjed. Għax il-mulej l-bniedem t'Alla jtih il-paċi. Minkejja kollox it-terbulanza kollha li wieħed ikun għadda minna. U dik il-paċi ma joħodilek ħadd. Tista' d-dinja kollha tiġi kontrik. Ġesu d-dinja kollha ġew kontrih. In-nies kollha ġew kontrih li f'dawk iż-żewġ persuni tlieta li baqgħu taħt is-salib. Imma l-grazzja t'Alla kienet biżżejjed biex jittollera dak il-passjoni. Mela jekk kienet il-grazzja t'Alla biżżejjed biex jittollera Kristu. Mhijiex biżżejjed għalina li nittolleraw l-inkwiet, li nittolleraw ċirkostanzi li kultant jiġi fuqek bħal leħħa ta' berqa li qas tkun qed tistennihom. Mhux għalhekk irridu niggranfaw ma' Kristu, għax hu biss jista' jeħlisna minnu. Għax kieku ma jkunx hu l-bniedem jiddispra u jagħmel bħal dak li ħajmur jaqbes b'suwiċidju. Meta kulħadd ma jkellmux u mwarrab minn kulħadd. Min kien imwarrab? Ġesu ma kienx imwarrab. Kien imwarrab, kien rejected, jobsqulu. Imma Ġesu kellu revelazzjoni waħda. Li hu mhux biss kien bin Alla, li hu kien magħżul biex jagħmel dak li jagħmel f'din id-dinja ħajfdi. L-aħwa, int li qed tismani, jien, Ċikku, Peppi, li kollha kemm aħna fil-ħajja ġejna rejected. Jekk inti tmur fit-triq u ssaqsil xi ħadd m'għaddejtx minn xi esperjenza ta' rifjut, xi ħadd qal fuqek, xi ħadd ġablek mala fama, xi whatever, ikun giddieb persuna li jgħidlek lej imma għaddejt minn xejn dal-affarijiet. Għax jew ma jkunx bniedem t'Alla xi xietan iħalleh kwiet. Jew kellek ikun vera bniedem t'Alla jgħidlek jien għaddejt minn ħafna. Imma jekk inti u jien għaddejna minn ħafna, kunu għafu l-aħwa li aħna mhux bħalma d-dinja trid tgħidilna bil-paroli, jew anka nies li huma tal-mulej imma irednu wkoll, li aħna rifjutati, rejected, no. May we have the same revelation li għandu Ġesu Kristu, li aħna mhux rifjutati imma aħna magħżula. Aħna magħżula mingħand il-missier biex bħal Kristu nobdu nagħmlu x-xogħol ta' evanġeliżmu għax aħna fin-natura tagħna ħadd minna ma għażel li nkunu evanġelisti jew mmorru nxandru fit-toroq, kollha kemm aħna żinna li nagħmlu xi ħaġa oħra, xi ġobb ieħor li għażilna aħna. Imma l-mulej għażilna għalih. Maqtuwa għalih. Għax dik hija l-importanza, dak huwa s-substance, dak huwa l-assenza. Il-kejk mingħajr assenza Elvis hawnhekk jgħidli, ikun bla toma. Aw ħafna nies jagħmlu kejkijiet, imma l-assenza tal-ħajja hija Kristu. Aħna fi Kristu, aħna l-ħajja li nuru lil min u kok kif jagħmel kejk itjeb li fit-toma tiegħu ma jkunawx bħala u tinbih. Għalhekk il-mulej għalinna duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej għax hu ħelu. U aħna rridu imbijaw
l-Evanġelu. Mhux għall-flus, għax intom tafu bħali li l-kelma talla tajdinna the love of money is the beginning of evil. Mhux il-flus, dawk in-nies li jkunu sinjuruni, għandhom vilel, għandhom hotels biex ibijaw. Però m'għandhomx il-Kristu. X'jiswa? X'ikunu ħadu magħhom il-liri? X'ikunu ħadu magħhom il-flettijiet? X'ikunu ħadu magħhom il-vilel u l-pools? Kemmu dejjaq bniedem li jaħseb li hu xi ħaġa għax ikollu providenza. Ma nafux li l-providenza kollha tiġi mingħand il-mulej. Test min dis jgħidilna l-mulej. Kemm hawn nies Alla li ma kellhom xejn u kienu fqar u l-mulej provdilhom għax sema t-talb tagħhom u rom bidjenti. Biex ħadd ma jiftaħar jekk għandna niftaħru biss f'dak li jagħmel il-mulej għax il-grazzja tiegħu hija biżżejjed li bħalma tfejjaq il-kankru bniedem li hu fqir jista' jġibu sinjurun. Imma mhux fil-liri sinjurun għax ikun re fil-mulej. Dik hija s-sustanza tal-ħajja. L-aħwa hija nifhmu għal xiex qegħdin ngħixu. Mhux qegħdin ngħixu biex niġu darba f'ġimgħa jew darbtej f'ġimgħa l-Knisja. Għalkemm hija xi ħaġa sabiħa li nisimgħu l-kelma Alla. Imma qegħdin ngħixu biex insiru nafu min hu Ġesu, nimitawh, ħadd mhu perfett, u jekk tfal illum ibżax u jerfak ta' bħalma rajna f'dak il-video kemm refaħħa lil dik it-tifla ballerina u kemm dawwara bil-maqlub, għax hekk kien hemm il-bżonn waqt iż-żifna. L-aħwa. Ejjew naraw xi ftit. Fil-kelma Alla u niftħuha ftit. Min kienu dawk in-nies li akkwistaw il-wedit? Biex naraw il-grazzja Alla toħroġ f'ħajjithom. Ma tantx insemmaw ħafna, imma llum se noħodkom fit-tieni slaten. U ħanaraw l-istorja ta' Naaman. Uħut minnkom ġili smajtu bih, minn huwa mdorri jaqra l-kelma Alla, uħut minnkom le. Pero qabel ma morru fit-tieni slaten, hemm referenza fil-Ġdid Testament. Morru waraw, xi ġmiel. F'Luqa 4 kemm laqtitni din l-iskrittura żgħira. Luqa 4 vers 27 l-aħwa. Morru hemm. Taf x'tajt? Rawa. U kien hemm bosta imġidmin, tafu x'inhu ġdim? Marda li toqtlok. F'Iżrael, fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom, underlined, ma ġie infejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Għandna kurżità biex naraw li minn dawk in-nies kollha li kellhom il-marda. Naaman tas-Sirja biss ġie infejjaq. Għaliex? U ħanaraw għaliex fit-tieni slaten. Mela hawnhekk se nqablu il-Ġdid Testament mal-Antik Testament. U morru fit-tieni slaten vers 5. U naraw storja oħra l-aħwa. U l-istorja hija jisimha Naaman u Eliżew. Eliżew kien profeta Alla. Tajjeb, vers 5. Kulħadd qiegħed hemm ħassegwu miegħi tqogħdux fuqi, qogħdu fuq il-kelma Alla biss. U ħanaraw. Naaman u Eliżew, ħanaqra bil-mod ħanifmu għaliex u biss ġie mfejjaq minn dawk in-nies kollha mġidmin, sewwa. Il-ġdiem dak iż-żmien kien komuni ħafna, kienet marda li toqtol, kienet marda li meta il-bniedem jieħodha kienet vera jieħduha ħafna x'kienet tintiret, tittieħed. Il-ġdiem barra minn fuqna kollha kien fejn jolqot jittiekel, jekku seba, jekku saqaj, swaba ta' saqaj, jekku l-imnieħer, immaġina jittiekel. U biex jisalvaw, qabel jmutu kienu dak iż-żmien għax għamilt naqra riċerka fuq il-ġdiem, ngħidilkom id-dritt, kienu they amputate the part. Kienu jaqtaw il-parti li hija mġidma, jekku seba għata sebaħ, jekku mal-10 li huma qatagħhom kollha, immaġina ma jista' jagħmel xejn. Qed tifhmuni? Sakemm imbagħad il-qalb ma tkunx tiflaħ iżjed,
taqtalem, taqtalaw, tispiċċa għal-ħarsqat f'wheelchair, eccetera, li ċedi u jmutu biha. Mela din kienet kważi nista' ngħidlek ar minn kankru ta' dan iż-żmien għax illum hemm cancers li jsibu l-kura tagħhom, anke fin-natural. Di kienet da sekwans li bniedem imġiddem. Mela allura kif irnexxielu jfiq dan Naaman? Naraw. Qegħdin hemmhekk. It-tieni Slaten 5. 2 Kings 5. Naaman, il-kmandant ismawha din l-istorja tal-eżerċitu tas-sultan ta' Aram, mela dan kien xi ħadd, kien kmandant huwa raġel li jikkmanda, kien leader. Kien kbir quddiem Sidu u dan kien iġibu ħafna, Sidu kien iħobbu. Għax bih il-mulej kien ta' ir-rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għat li kien soldat qalbieni, Naaman, kien imġiddem. Dan kien jilbes armatura kontinu miskin ta' soldat, bl-elmu b'kollox, biex ma jurix lin-nies li kien imġiddem. Għax kien il-kmandant. Immaġina kieku taqra l-ħarsqat il-kmandant tiegħek dik il-marda terribli. Id-dwejja miskin dejjem jilbes l-armatura biex joħroġ. U għajd li kif kien imkisser minn ġewwa meta kien jaf li hu kien l-unika wieħed imġiddem mill-armata tiegħu kollha. Idħlu fiha l-istorja. Ankompli. Iżda r-raġel għat li kien soldat qalbini kien imġiddem. Vers 2. Ħarġu l-Aramin bid-ġrajdit tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġibu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Mela din kienet il-mejt tagħha sewwa li tieħu ħsieb il-mara ta' Naaman. U din għalkemm hawnhekk il-kelma Alla ma tgħidilniex jisimha l-aħwa hija strumentali għall-istorja. Għax ħanaraw li kienet il-fidi tagħha, immaġina l-fidi tas-servjent li resqet lill-kmandant biex ifiq. Wow, ħanaraw. Bliema mod. Grazzi Ġesu. Darba qalet lil Sida vers 3. Mhux li kien Sidi imur quddiem il-profeta li hemm fis-Sammarija kienet qed tirreferi għall-Eliżew. Kien raġel Alla. Għax kien ineħħilu l-ġdim li għandu. Kella fidi dil-mara. Qalet kieku jintaqa' miegħu ja ħasra żgur ifiq. Tfakkarna f'xi nies li kienu fi żmien ta' Kristu kieku nintaqgħu ma' Ġesu. Kieku nintaqgħu ma' Ġesu żgur infiq. Min qalek? Il-mara ta' tnixxija tad-demm. U fiqet? Mela ħankomplu naqra oħra. Mhux li kien qalet is-Sinjur tiegħi ja ħasra jmur jintaqa' mar-raġel tal-mulej. Għax kien ineħħilu l-ġniem kollha qalet il-ġdiem. Vers 4. Naaman daħal ikellem lil Sidu u qallu dan u dan ma qalet dik is-sażuha li ġibni mill-pajjiż ta' Iżrael u s-sultan ta' Aram qallu aqbad umur. Issa nibgħat ittra lis-sultan ta' Iżrael qallu u dammar u ħamijaw 10 talenti tal-fidda dabatu għand is-sultan ta' Iżrael. Mhux għand Eliżew, qed tifhmuni, għand is-sultan ta' Iżrael. U mar, u ħamijaw 10 talenti tal-fidda x'dak iż-żmien hekk kien meta tmur iżżur il xi ħadd inti toħodlu xi rigali. 6,000 xekel ta' deb u 10 tibdil twejjeġ. Imlilu gwardarobba da. U lis-sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tajtek. Kif tasallek din littra ara, inkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex tneħħilu il-ġdiem li għandu. Lis-sultan ta' Iżrael qed jgħid, mhux l-Eliżew, ifhmuha. Mar bniedem għand bniedem. X'jista' jagħmillu? Buq. Ara kif wieġbu. Malli qara littra l-sultan ta' Iżrael, ċarrat il-biesu u qal, mela jien xi Alla nagħti il-mewt u nagħti l-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħilu l-ġdiem minn fuqu, mela jien nista' qal, għax dak bniedem, anke jekk kien ir-re,
U s-sultan u l-kbir, ħadd mu kbir, rif wieħed. Mela kunu għafu waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi qal għax ħaseb li qed jitmejjel bih. Biex batu għandu ħajfejjaqlu l-ġdiem, qatt smajtu li xire uman bniedem ifejjaq xi marda kieku kulħadd imur għandu. Ġara. Issa ġara. Qed naqra vers 8, kemm interessanti din l-istorja, li Eliżew li kien il-bnidem Alla Ġesu dejjem kellu l-profeti tiegħu f'kull żmien sama li s-sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu. U għalhekk bat jgħidlu, dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek? Ħajjiġi għandi dan Eliżew issa, il-profeta Alla. Ħajjiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U dan vers 9, mar Naaman biżwiemel għax kellu kemm trid u bil-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew. Issa marant il-persuna ġusta rajt. U Eliżew batlu messaġġieru qallu mur inħasel 7 darbit fil-Ġordan, dinna fuq il-biċċa, naħseb is-soltu sa dil-biċċa naslu, imma l-biċċa ta' qabel li qrajtilkom biċċa ma tantx nismawha. U għalhekk ħassejt fl-ispirtu tiegħi li naqralkom mill-bidu ħalli intom tifmu li mhux għax kombinazzjoni ra lil Eliżew u qallu x'għandu jagħmel, imma biex intom tifmu li l-fidi tagħna kemm tista' twassal għal fejqan ta' xi ħadd li nafu aħna jista' jkun familjari, jista' jkun ħabib u minnu kollega tax-xogħol li tabba qalulu din possibbli. Mur fi Knisja ta' Kristu. Hemm l-Ispirtu Alla, hemm il-Profeta Alla, mhux u permezz tal-grazzja tal-Ispirtu Alla int ħatfiq u hekk kun taf li jeżisti Alla ta' Iżrael. Qed ngħid sew. Mela ejja nkomplu naqra oħra din l-istorja. U mar Naaman biżwiemel karrijiet kif għattilkom waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew u Eliżew batlu meżaġġier jgħidlu mur inħasel 7 darbit fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. U Naaman ħaseb li qed jitħaq bih għax kultant il-fidi għal nies ma tagħmilx sens jekk jiena ngħidlek mur inħasel fix-xawer u x'in tiġi lura l-Knisja tiġi mfejjaq tgħid din orrajt jew. In-nies tad-dinja lilna jarawna mġienen kien nismawha u dawk imġienen u dawk ma jafux xi nagħmlu. Fuq min qalu li hu miġnun. Mhux anke Kristu qalulu li hu miġnun. U mhux anke Kristu qalulu li qed jagħmel ix-xogħol mix-xitan biex ifejjaq. Imma dak tagħtix każhom, dak huwa x-xitan innifsu u missierhom li qed iparla hekk. Hawnhekk ħana jgħidilna. Sewwa li qallu Eliżew mur permezz ta' messaġġier inħasel 7 darbit fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaf. X'għamel Naaman l-aħwa? Vers 11 qegħdin miegħi ħin. Naaman iżda saħan dak telaqlu għal da jrid jitmejjel bija jew. Saħan u telaq. Da se għamel. Ara qal jien qed bejni u bejn ruħi li hu kien se jaqbad u joħroġ u jaqaf qudiemi profeta Alla u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu hekk fuq il-ġrieħi li għandi u jneħħi l-ġliem. Mhux jgħidli biex immur ninħasel fil-Ġordan għal min ġimja il-Ġordan. Għandkom viżjoni iktar ċara meta morna Iżrael ta' fejn batu. Sewwa, u da telalu ta' bniedem li hu. Għax ma rridx imur il-Ġordan. Mela x'ġara, xejjer idu, vers 12. Jaqgħu Abana u Farfar qal ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael. Ġieli smajniha di. Qed niftakar bħalissa fuq meta oħt Mose kienet qalet Mirjam, dan Alla lilu biss ikellem, ma jkellimx lilna wkoll. Tiftakru għadik? U hekk qalaw. Dan nara x'affarijiet huma. Mela ninħasel fil-Ġordan biss, ma nistax ninħasel x'imkien oħra, hemm Damasku, hemm ħafna xmajjar. Diżobbedjenza u moħħ ta' karawetta ta' bniedem tagħna li aħna. Mhumiex aħjar daw mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael qal dan Naaman. Kieku żamm rasu wiebsa bħall-oħrajn kien imut.
ma nistax ninħasal fihom u nindaf qal. U daru telaq saħna u vers 13 jgħidlek imma l-qaddejja tiegħu li kienu jtuħ parir ta' madwaru res u jkelmuh u għalhekk huwa sabiħ għax il-mulej jibgħat in-nies madwarna biex jistgħu jiftħunna naqrajnejna u qalulu missier. Kienu jindirizzawh bħala xi ħadd akbar minnu għax kellhom naturalment l-unur leħ. Li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ikbar minn di, ma kontx tagħmilha. Mela kemm iżjed meta Eliżew qallek inħasel u tindaf. Da beda jaħseb għax kellu parir minnu taħdeħ. U qal bejnu bejruħu mawx miktuba u met nassummu, insomma m'għandix nitlef ħammur ħa. Eliżew mhux il-Ġordan batni u sħabi l-advisors tiegħu qed jgħidu li biex immur. Mela ħammur. Mar hekk jisu xejn, m'għandux jitlef minn għalih. L-aħwa u hawnhekk insibu vers 14 niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma kien qallu Eliżew il-bniedem Alla u ġismu raġa sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-ġdiem tiegħu. L-unika wieħed għallek f'Iżrael, fi skrittura qiegħda miktuba, l-unika wieħed li f'dak iż-żmien ta' Eliżew ġie mfejjaq mill-ġdiem. Għaliex? Għax kien hemm persuna li emnet, kien hemm nies Alla li taw parir tajjeb lil min imexxihom, lil kmandant, għax kellhom l-Ispirtu Alla. U t-tielet kien ukoll jiddependi minnu. Obda u għamel dak li qallu l-profeta Alla. U fieq. Et taraw kif il-grazzja Alla hija biżejjed. Mhux nagħmlu aħna għalkemm fate is an action sometimes, kultant il-mulej jagħmel miraklu f'daqqa. U kultant irid li aħna nagħmlu xi ħaġa biex nureħ li nemnu. L-aħwa jien qed ngħidilkom illi kultant il-mulej miraklu jagħmlu f'daqqa. U rajna ħafna każi fejn dak li mhuwiex mistenni isir fil-ħajja tal-bniedem Alla. Niftakar Rejma kienu jalmuna. Some people wait for the miracle, pray, obey, do something, have faith, u naraw il-miraklu. But others kienu jgħidunna Rejma experience immediate sudden miracles. Għaliex għandu l-preferenzi il-mulej l-qaxxej. Imma f'ċerta każi il-mulej jaf li bil-fors irid jaħdem bil-qawwa tas-sopranatural, not by might, not by power, but by his spirit. U naraw il-weda. U hawnhekk naraw eżempji ċari fejn għandek l-apostli, disċipli, kienu mbeżżajn, kienu mwerrin wara l-Kristu miet, qegħdin jitolbu fid-dar waħedhom fil-kamra jibżgħu li ħajġu għalihom u joqtlu lilhom. Imma f'daqqa waħda, suddenly, meta l-inqas li kienu qed jistennew, jiġi l-Ispirtu Santu, jiġi l-Ispirtu Alla fuqhom u dawn nagħmlu kuraġġ ta' sur, kellhom problemi daw. Daw kienu qed jibżgħu li ħajoqtluhom. Dik mhix waħda mill-ar problemi li jista' jkollok. Ma tistax toħroġ il-barra x'taf li hemm barra jistgħu joqtluk. Xi problema dik? F'daqqa waħda jiġi l-Ispirtu Alla fuqhom u daw intlew b'kuraġġ f'daqqa waħda. U ħarġu jxandru u ma beżaw minn ħadd u bdew jitkellmu bil-lingwi u jġibu kemm trid nies għal Alla. Ħaniċċassaw kif aħna anke jekk inkunu inna nitolbu u insumu forsi ma rajna xejn fiċ-ċirkostanza li jinbidel. F'daqqa waħda il-mulej li jisma' t-talb tagħna jibgħat l-Ispirtu tiegħu
U bil-qawwa tan-naturali jibiddel kollox, jibiddel knisja, jibiddel il-qlub, jibiddel l-inna, jibiddel kollox, jitina l-fejqan, jibiddel iċ-ċirkostanzi, jista' jagħmel kollox. U jekk iċ-ċirkostanzi ma jibbidlux bil-grazzja talla, biżejjed biex jibidlinna qalbna u jagħtina l-paċi fuq iċ-ċirkostanza. That is only the Lord. Rajtu nies vera li imma disprati u f'daqqa waħda tarhom jitbismu. Dak orrajt, dak ġaralu, dak kif orrajt, meta naf l-ċirkostanza tiegħu għadha l-istess. There is where dak huwa fejn inti tara li l-grazzja talla hi biżejjed. Kemm kien hemm eżempji li huma hawnhekk dokumentati fil-kelma talla fejn naraw il-grazzja talla kienet biżejjed. L-Antik Testament immorru f'Mosè ma talbux, ma talabx Mosè u l-Iżraeliti biex jinħelsu mill-iskjavitu tal-Eġizzjani. Żgur ma kienux qegħdin jistennew waqt li qed jimxu. Li f'daqqa waħda il-baħar jinfetaħ u jagħmilhom triq fil-baħar. F'daqqa waħda ma kienux qed jistennewha u xew. U x'inġew l-għadu, u x'inġew l-Iżraeliti, skużawni, l-Eġizzjani, il-baħar, raġa' ġi baħar. Għax kien hemm ir-rasibsa u kien hemm id-diżobbidjenza u kien hemm li jaħruhom. U l-mulej huwa dejjem fiċin dawk in-nies li huma maħqurin li għandhom il-qalb muġuwa. Mhux dak li naraw aħna bajnejna, dak li jara il-mulej. U dawk li huma ġenwini u għandhom vera qalb muġuwa, l-mulej jiftaħ il-baħar u jiftaħ triq fejn m'hemmx triq. Anka issa għax il-mulej tagħna għadu l-istess bħalma kien fl-Antik Testament fil-Ġdid Testament, il-bira u llum u għada. L-unika ħaġa li jrid ikollna biss hija li nifhmu li l-grazzja talla hija biżżejjed. Lil Pawlu ma neħħielux il-persekuzzjoni. U jista' jkun immutu bil-persekuzzjoni jgħidu fuqna u jagħmlulna bad name. Ma neħħielux. Imma qallu grazzja tiegħek biżżejjed. Speċjalment jekk il-bniedem Kristjan imut fil-paċi. U jmut b'dik l-idea mingħand l-aħwa li qegħdin jagħmlulu l-funeral fl-unur tiegħu li da mhux għax bata biss miskin għarax kien minn xiex kellu jgħaddi, minn xiex kellha tgħaddi, imma ntelaq f'idejn is-Sinjur għax kien jaf li l-grazzja hija biżżejjed għalih biex jibqa' fil-wiċċ u l-iktar ħaġa importanti biex jagħmilha fil-ġenna u jara s-salvazzjoni u jara l-Kristu ħalli jkun hemm il-ferħ u ċabċib u jgħidulu proset għamilta u hekk jgħidilna Kristu. Dik hija l-iktar importanti. Jistax id-dinja kollha u l-Knisja kollha tgħidilna miskin. Dak kemm hu miskin, dik kemm hu miskina mhix kellha tgħaddija ħasra smajtu sema dak x'għadda. Xi jfisser quddiem Alla? Xejn. Alla miegħek. Jekk Alla ma' min huwa mweġġa u timxi mal-passi ta' Kristu għax il-mulej għalinna li meta inti kollok il-maltemp, meta inti kollok nies li jafġuk, inti tittaħfer sewwa. Mela jekk aħna nimxu fil-maħfra, kif għamel Kristu, mingħajr imrar fil-qalb tagħna, naslu biex ikonna il-wediet u aħjar l-aħwa. Qed ngħidilkom li minflok niggranfaw ma' ċirkostanzi makabra tal-ħajja tagħna, niggranfaw mal-wediet. Fil-fatt nixtieq naqralkom skrittura fuq il-wediet illi min Iżajija, arawa intom stess, Iżajija 48, vers 3. Morru hemmhekk, please. Għandna miktub dan diskors. Min żmien il-qedem, il-mulej qal permezz ta' Iżajija, ħabbart il-ġrajiet. Qedtilkom ġrajiet illum? ċajta. Ħarġu minn fommi u jien semmajtom u jien għamiltom minnu fih u seħħu il-kol. Għalhekk qed ngħidilkom aħjar niggranfaw mal-wediet milli niggranfaw ma' f'xi dwejja għaddejja minn dik ċirkostanza. U niftakru li aħna mażula
u mhux rejected, irrifjutawna, telquna, maħna mażula u nafu minn aħna li aħna mażula biex inkomplu nxandru l-kelma talla against all odds għax dik hija s-sustanza u l-asid ta' għal xiex qegħdin ngħixu. Forsi kultant bniedem isaqsini jgħidli ma għalfejn ħalli l-mulej li ngħaddu minn dal-uġieħ. Kien wisq l-uġieħ. Jista' jkun test għalik biex il-mulej jara kemm int ħatafda fih fiċ-ċirkostanza jekk ma tgħaddi minn xejn, x'jara. Jista' jkun ħallik tgħaddi minn dak l-uġieħ, ħalli permezz ta' dak l-uġieħ inti tista' iddewwi permezz ta' Kristu l-esperjenzi tiegħek ukoll. Lil min għaddej minn uġieħ bħalek u iżjed minnek. Jekk inti ma tgħaddix minn dak l-uġieħ, inti x'ħadd tkun qed tifhem meta xi ħadd jgħidlek tlift il-dak, jew ġrali hekk. Xejn mhu moħħli. L-ebda esperjenza li għaddejna minna f'din il-knisja jew fil-ħajja personali mija moħħlija. L-ebda uġieħ, l-ebda ċirkostanza negattiva għax il-mulej minna jagħmel xi ħaġa ta' sustanza li bija jista' jaħdem biex inqarbu lin-nies leħ bl-eżempju ta' kif irnexxielna minkejja l-abbużija taċ-ċirkostanza nibqgħu fil-wiċċ fil-maltemp għax fdajna lil Ġesu u ma nkunux biss paroli pritkar ta' bla esperjenza, imma nkunu qegħdin nitkellmu u rresqu n-nies lejn Kristu meta l-istess nies ikunu jafu li anke aħna wkoll bħalkom inkunu għaddejjin minn baħar imqalleb. L-eżempju jkaxkar, żammejna granfajna mal-mulej għamilna dak li qalinna. Joqtajna qalbna u tlaqna fid-dinja. Il-pastor mhux l-ewwel darba qal u jien ukoll naħseb li konna strint immorru jien l-ewwel waħda mmur nisfen għax noħfaf nasmin. Immur narġa' mmur fid-dinja kif kont qabel nisfen u nagħmel għax il-għana tiegħi. Meta x'sugu? X'ħadd ieħu? Meta tkun f'diżobbedjenza, il-mulej ifakkarna. Ifakkarna l xiex qed ngħixu. Ifakkarna l xiex qed neżistu. U fil-ċirkostanzi tal-maltemp meta qegħdin miegħu, sejrin hekk u jerfana x'ma nifluħux iżjed għajjinin, ifakkarna. Sakemm jien qiegħed miegħek. Sakemm jien qiegħed miegħek. Ħadd u xejn ma jista' imissek. L-ebda għadu ma jista' jarqek, ma jista' jkisrek. Għax dik hija l-weda tiegħi. Mhux għalhekk għalinna ejjew għandi intom li tinsabu mtaqlin, delwaqt nasal l-konklużjoni l-aħwa. Għax naħseb it-tema ta' il-grazzja talla hija biżejjed, diġà fimna. Malajr ngħidilkom fuq sudden intervention mingħand il-mulej ta' malajr dak il-ħin aġixxa. Noe, kemm daħqu bih meta kienet jagħmel l-arka, qallu l-mulejja biex jagħmel l-arka. F'daqqa waħda, ġeddu l-ovju. Meta ma passrux. U kieku ma kienx l-obbedjenza tiegħu, ma kienx jisalva. Kemm daħqu bih? Jitqu bina l-aħwa. L-aħwa jitqu bina jdu li di. Jitqu bina. Imma f'daqqa waħda tiġi x-xita. U dawk li qegħdin fl-arka biss jisalvaw. Qed tifhmuha l-arka x'inhi. Kemm hemm ċirkostanzi mamma mija li l-mulej ħadem mill-ewwel f'affarijiet li laqqas nimmaġinawhom. Semmejtilkom mara ta' tnixxija ta' dem mill-ewwel sadin li kellha l-fejqan. Hemm għadu l-aħwa li aħna nagħmlu biex ma narawx il-wedit. Taf x'inhu dal-għadu? Li ninkwetaw. Għalhekk il-mulej qalinna be anxious for nothing, tinkwetaw u tħabblu raskom fuq xejn. Għax meta l-mulej jsibna nkwetati fiċ-ċirkostanza ta' ħajjitna l-kemm huwa normali kollha kemm aħna ninkwetaw. Jekk hawn xi ħadd jgħid li qatt ma nkwetajt ngħidilhom inti x'għamilt Superwoman, Superman, ġieli nkwetajt jien ukoll. Għax jekk ngħidilkom le nkun qiegħda nikdeb. Imma mhux tibqa' fl-inkwiet, toħroġ minnu permezz tal-grazzja tal-Alla. Mhux tibqa' mwaħlax in-nies tad-dinja x'jiġrilhom, depression. In-nies tad-dinja tant iħossuhom helpless fiċ-ċirkostanza li jippanikjaw taqbadhom depression, ansjetà u mhux qed ngħidlek li jagħmlu xi ħaġa ħażina billi jfittxu l-għajnuna, jiena psikologa l-ewwel waħda u nsib ħafna nies minn dan it-tip
Mhux qed ngħid li hija xi ħaġa tort tal-bniedem għax iċ-ċirkostanzi kultant ikunu tant ibsin li tħossok ma tistax tagħmel mod ieħor malhekk aħna maħniex bħad-dinja li aċċettajna l-Kristu għax once li għandna lil mulej li huwa l-ankra tagħna ma naqgħux fid-depression u nibqa' fiha. Jekk tkun temporanja. Differenza li l-mulej juża dik id-daqsxejn ta' żmien ikraħ għal min jiġi bid-depressjoni quddiemek u ttieħ il-Kristu. Qed tifhmuni. Għalhekk qed ngħidilkom l-aħwa li aħna ninkwetaw hija blockage għal mulej. Għax il-mulej tagħna wkoll ġie tradut bħalma ġej traduta jien u int, kulħadd ġie tradut fil-ħajja minn xi ħadd jew minn xi ħaġa, ħadd mhu eċċezzjoni għax il-mulej qalilna bħalma jiġri li jien u kien tradut, jiġrilkom intom. Ngħaddu minn kollox li għaddu jew viċi versa. Għadda minn kollox li għaddejna aħna. Imma aħna mhux irridu nħarsu lejn dik iċ-ċirkostanza u nibqgħu fiha, imma rridu niftakru li bl-esperjenza kifra aħna bi Kristu iċ-ċavetta leħk muftih l-eternità tal-influenza permezz ta' dbatijiet tagħna fi Kristu. Qed tifhmuni? U mingħajr dik iċ-ċavetta ma nistgħux ikollna dak il-vjaġġ sabiħ li kellimtkom fuqu fil-bidu. Melejja nippruvaw ma ninkwetawx iżjed u niggranfaw u naqbdu l-enerġija tagħna li minflok inħallu l-inkwiet joħodilna l-paċi tagħna għax l-inkwiet l-ebda nkwiet qatt ma poġġa flus fil-bank billi jkollok problema ta' finanzi. Niggranfaw mal-wedijiet tal-mulej li huma iva u ammen u jkollna revelazzjoni ta' kemm iħobbna l-mulej Ġesu tagħna li ħares lejna mhux mill-lenti ta' dnub tagħna, għax meta nindmu mid-dnubiet li nkunu għamilna kulħadd jidneb, kuljum il-bniedem ġust jidneb kemm għalinna il-kelma talla 77 darba u iżjed whatever infinit. Imma l-aħwa. Tikkoreġini ibni. Kemm jgħidilna l-bniedem talla jiżbalja u jidneb? Għax ħafna drabi t-tifel tiegħi jgħidli mami mhux daqshekk. Kemm għalinna qalbi? How many times? 7 times 7 u infinit. Is-seba huwa infinit. L-aħwa imma l-grazzja tal-Alla biżejjed. Biex id-dem ta' Kristu jikkaverjana daqs li kieku qatt ma minna dnub. In-nies tad-dinja jibqgħu jiġġudikawna. Imma u le. Bojot tħassilx. Mans li għandna lilu. U jgħidilna wliedu. Mill-iskjavitu li konna l-aħwa. Mhux ċajta ġabna wliedu. Taf ħanalaq b'żewġ punti oħra daqshekk. Taf ħanoħodkom illum. F'littra ma tantx insemmuha. L-iqsa litra li għandna fil-Biblja. Litra ta' Filumen. Morru malaj. X'qal? Litra sabiħ wisq ta' Filumen. Ħanfittixa u nsiba malajr. Jekk ikonna tifel ieħor insemmuh Filumen. Ma naħsibx li ħansemmuh tax daqshekk tfal. Ittra lil Filumen. Iktar milli naqra litra kollha se naqralkom l-ewwel biċċa, jekk għandkom l-ewwel biċċa kif għandi f'din il-Bibja u miktub. Li din litra lil Filumen hija l-iqsar ittra li fadlilna ta' San Pawl. Ispeċi ta' biljett, ismu għadi, ta' rakkomandazzjoni favur Onosimu, it-tieni tifel Onosimu. L-sirn li ħarab l-sidu Filumen il-silda kien u mar jistken għand Pawlu preġunier Ruma meta l-apostlu kien jistenna li jkun meħlus 50 żmien għal-ħabta tas-sena 63 wara Kristu. Hawnhekk jgħidilna, għalkemm itra qasira fiha naraw il-qalb ta' Pawlu l-attitudni tal-ewwel insara quddiem il-problema tal-jasar. L-sir m'għandux aktar proprjetà assoluta ta' sidu imma ħuħ fi Kristu. Jiena din litra toġobni immens. Għax bħalma Pawlu l-Apostlu l-aħwa jirrakkomanda li l-ħuħ kien jismu Onosimu li kien skjaf, jikteb lil Filumen u jgħidlu jiena ħanibatulek. Lura għandek. Kien skjaf, dak iż-żmien minn kien skjaf kien bla
identità u blajja. Imma issa qallu, wansa ħanibatulek, titrattax iżjed ta' skjaf, għax issa sarħuna fi Kristu. Beda jaqbes għalih, daqs li kieku kien missieru. Spirituali. U forsi naqralkom biċċa minna. Pawlu jaqbes għal Onezimu, vers 8. Għalhekk, iktar mill-li nirrekomandak tagħmel jeħtieġ kif nista' nagħmel bwiċċi minn quddiem fi Kristu, jien nitolbok, da Pawlu l-Apostlu qed jitolbu lil Filomen, all right? Fisem l-imħabba minni, Kristu. Jien, Pawlu, raġel xwejja u issa priġunier ta' Kristu, qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Onezimu, għax kien skjaf kif għattilkom. Dak li darba lilek ma kien jiswilek għal xejn. Skjaf imma xej. Imma li issa jiswilna kemm lili u kemm lilek, jien battulek lura għandek. Bħalli kieku batlek qalbi stess. Ara kemm kienu ħobbu. Xtaqt kieku żammejtu miegħi qallu biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelu idur bija minn floku, iżda ma rridx nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors imma tkun ħirġa mill-qalb. Eċċetra, eċċetra. 16 qal mhux aktar bħala rsir ħanibatulek imma xi ħaġa aktar minn irsir. Bħala ħuk qallu eżis. Għażiż fuq kollox għalija imma kemm iktar għalik skont id-dinja u skont il-mulej. Din l-ittra lija jiena nixtieq naqra kollha ma minħabba l-ħin ma ndewwimkomx, din li traqrawa waħedkom id-dar kollha tirrappreżenta l-imħabba ta' Kristu lejna. Għax bħalma Pawlu l-Apostru permezz tal-imħabba ta' Kristu meta ċċetta Kristu. Kiteb ittra lil Filomenu qallu ħanibatlek lil Onezimu dan titrattax iżjed ta' skjaf imma trattaħ ta' ħuna. Bdejt nimmaġina lil Ġesu qed jiktiba din l-ittra. U qed jikteb ittra lil missieru. U jgħidlu qed niktiblek għal Mario, għal Elvis, għal Corin, qed niktiblek għal dan. Li darba kienu għaddejja tiegħek forsi kienu jnaqbu fil-palazz. Immissa ħanibathom lok lura tirċivihomx ta' għaddejja, tirċivihomx ta' skjavi, tirċivihomx ta' ħassiela ta' x'kienu, imma rċivihom bħala aħwa tagħna. Irċivihom il-Ġesu jgħidlu lill-Alla, lil dawn in-nies lilna bħala it-tifel tiegħi, it-tfal tiegħi, x'tista' tagħmel iżjed minn hekk, it-tfal tiegħek tkun tħobbhom tant. Illum li għandi tfal bil-grazzja tal-Alla again, intom l-istorja ta' fuqha tiegħi, ma narġax nirrepetiha. Naf li jagħmlu x'jagħmlu tfal anke meta ma naqbilx magħhom fl-attitudni tagħhom jew x'jagħmlu. Nibqa' nħobbhom imħabba tal-ġen vera ta' Kristu. Dik tatni revelazzjoni li aħna nagħmlu x'nagħmlu żbalji kemm nagħmlu żbalji, il-mulej iħobbna bħala wliedu jekk għandna lilu nemnu fih bħala binalla l-ħaj. U dan hekk batu, qed nibatu bħala ħuna, trattaħ ta' ħuna. Corin, m'għadix iżjed il-persuna ta' qabel? Imma oħti fi Kristu. Susan, oħti fi Kristu. Ġesu qed jikteb ittra lik li l-missier qed jara d-demm covered għax inti għemmint, qed nibatlek il-Susan mulej missier. Din titrattajiex ta' skjava, it-tratta ta' bintek. Għax xettatni lili, ġifieri Ġesu, bħala s-sitt tagħha. Din hija l-imħabba kbira tagħna. U qed taraw għaliex il-grazzja tal-Alla biżejjed. Għax kienet il-grazzja tiegħu. U għada sal-lum fil-ħajja tagħna, l-grazzja tiegħu li tagħmilna wliedu, li tagħmilna ħilsa, li tagħmilna ġusti, li tagħmilna salvati, li tgħinna biex konna dak il-vjaġġ sabiħ one-way ticket ma niġux lura. Lesti preparati għal dak il-vjaġġ? Għax biex nkunu preparati rrid ikonna bil-fors il-Kristu f'ħajjitna. Irridu nobdu, irridu ikonna l-fidi, irrid ikonna d-dem. Pero ħaġa ngħidilkom, parir tal-aħħar, hawnhekk ma qalinniex fil-kelma tal-Alla illi l-mulejjin qiegħda bin-nies tiegħu anka biex jagħtu pariri anka lil min imexxihom. U jien ħanajdilkom bħala waħda mill-mexxejja ta' din il-Knisja, flimkien mal-pastor naturalment.
ngħidilkom aħwa. Once li intom preparati u intkom għandkom il-qawwa fi Kristu li anka tkeċċu xjaten daqshekk hija qawwija l-qawwa tagħha l-awtorità li tagħna permezz tad-dem. Jekk joġobkom ħadd minna ejja nżommu saqajna mal-art u ħadd minna ma jiftaħar. U ejja nitolbu dik l-istess talba li għamel Pawlu stess kemm oġbitni u ktibta li fit-tieni Korintin 12 morru warawha minn vers 4 l-qudiem u anke minn vers 1 nistgħu ngħidu l-qudiem imma ħanibda naqra minn vers 5 minħabba l-ħin. Jgħid hekk, dan Pawlu l-Apostlu jekk taraw it-tieni Korintin 12 naraw li kien ikollu ħafna viżjonijiet u anka ħolm. Mortu hemmhekk it-tieni Korintin l-aħwa morru t-tieni Korintin 12. U t-tieni Korintin 12 imsemmija viżjonijiet u revelazzjonijiet tal-aħħar, l-aħħar punt inwedkom. Viżjonijiet u revelazzjonijiet. Mela Pawlu se taftaħar għax kien ikollu ħafna viżjonijiet ma ntilmu lej revelazzjonijiet. Jien bħala pastor tagħkom nista' niftaħar fi Kristu biss. Għax ikolli ħafna revelazzjonijiet, ikolli ħafna viżjonijiet u ħolm għalhekk ktibt il-ktieb, però ma nistax niftaħar. Qed tisimgħuni x'qed ngħidilkom l-aħwa għax dan huwa żball. Għax hawnhekk qalilna vers 5 Pawlu minkejja li kien ikollu revelazzjonijiet u viżjonijiet. B'dan niftaħar jien imma mhux bija nnifsi, ma niftaħarx bija nnifsi, niftaħar ħlief b'dak li hu dajjef fija għax aħna kollha dajfin. Qed tismawni l-aħwa, kollha dajfin. Inżomm ruħi lura, isma' kemm kien ġwejjed u kemm kien umli. Inżomm ruħi lura, tisimgħuni l-aħwa. Unżommu ruħna lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien jew xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid xi ħaġa li ma mmux nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-revelazzjonijiet. Mela l-aħwa nżommu kollha kemm aħna nklussin saqajna mal-art. Ħalli meta mmorru nevanġelizzaw hemm barra ma jgħidunniex jajruna, ma jimpurtax jajruna, ma jajruna bil-verità u jgħidu dawk ġejjin minn dak il-knisja. U dawk kollek jiftaħru u jaħsbu li huma jafu żjed minna li huma xi ħaġa. Ftakru li meta nevanġelizzaw il-ħaddieħor m'għandniex għalfejn niftaħru, aħna qed nagħmlu biss dmirna. U għalhekk ejja nqumu bil-wifqa l-aħwa u nitolbu l-istess talba li talab Pawlu fuq innifsu u nitolbu aħna ħalli nitilgħu tarġa' l fuq bl-umiltà, billi aħna ma naħsbux li aħna xi ħaġa, billi kull ħaġa li għandna nagħtu grazzja lil Kristu u nitkellmu that his grace is enough. Il-grazzja tiegħu hija biżżejjed, u għalhekk kollha kemm aħna. Ngħidu lil mulej Ġesu Kristu. Irrid nisma' ħanserraħ rasi li għattuha. Nirringrazzjak talli ġejt hawnhekk magħna ħalli aħna nistgħu nisimgħu din il-kelma sabiħa ta' kuraġġ li inti tajtna biex nifmu x'jiġifieri meta inti għadt l-Apostlu Pawlu il-grazzja tiegħi hija biżżejjed. Mulej, kultant iċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna jibqgħu l-istess. Imma l-grazzja tiegħek fina ittina l-paċi tal-qalb biex nimxu warajk u jkunna l-ferħ minkejja ċirkostanzi. Grazzi mulej li inti taħdem bis-sopranatural. Għax aħna nifmu li huwa s-sopranatural biss li jista' jfejjaq dak li l-bniedem ma jistax ifejjaq. Huwa s-sopranatural biss illi jista' fil-ħajja tagħna ibidlilna ċirkostanzi li huma tal-impossibbli. Missier f'isem Ġesu Kristu. Aħfrinna kemm il-darba inkwetajna u konna depressed minħabba xi ċirkostanzi ta' maltemp li ġie fil-ħajja tagħna. Aħfrinna kemm il-darba fil-maltemp ippanikjajna u minflok iggranfajna miegħek għas-soluzzjoni biex nibqgħu fil-wiċċ
konna aħna stess li rfajna t-tarbija, inti tajdinna biex inħallu lilek li terfanna it-tabija ta' ċirkostanzi u nafdaw fik. Għalek mulej, speċjalment għal dawk il-ġodda, l-lum nemmen. Unġeddet, it-wemmin tiegħi f'Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj li hu s-Sejt u s-Salvatur tiegħi, jiena naħfer il-daw kollha li weġġawni minn qalbi u ma jkolli l-ebda imrar għall-għadu tiegħi għax mulej Ġesu nixtieq nobdik u nagħmel dak li trid int. Mulej, imbirek lil dawk li weġġawni u nitolbok tibatilhom l-anġli tiegħek biex huma wkoll isalvaw f'isem Ġesu Kristu. Għax inti ma trid il-ħadd li jmur fl-abbissi tal-infern. Għax inti permezz tas-salib u d-dem li xerrittu għas-salvazzjoni tiegħi u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemnu fik u xerrittu wkoll biex tgħinni fit-tabija ta' ċirkostanzi. Għalhekk ejni mulej biex minn issa l-qudiem ma nibqax l-istess u f'kollox, f'kull sitwazzjoni nintelaq f'idejk bħalma ntelqet dik it-tifla li rajna fil-video ma dak ir-raġel jirrappreżenta l-Kristu u zifnet iż-żifna tal-ħajja miegħu. Għalhekk nirringrazzjak mulej illi l-weda tiegħek li inti dejjem magħna hija vera u anke jekk aħna ma narawx imbirkin dawk li jemxu fil-fidi, imbirkin dawk li jemnu u ma jarawx għax il-mulej għalinna li tagħhom hija s-salvazzjoni. Għalhekk nawguralkom illi tippreparaw kemm jista' jkun mhux biss bil-bagalji ma speċjalment bid-dem ta' Kristu kuljum għal dan l-isbaħ vjaġġ ta' ħajjitna bi Kristu illi huwa one-way ticket u ma narġawx nirritornaw. Min irid jirritorna f'dal-inkwiet tad-dinja? Ma nafx. Grazzi Ġesu jana tuċabċipa kbira l-mulej. U fil-background, jekk joġobkom, memżom bl-screen, arġaw għamluli id-diska il-ġdida fl-eternità ta' Eleonor, jekk joġobkom, għalix nemmen li hija diska verament anointed, ħalli daw kolla li jixtiequ tokka mill-Ispirtu talla, daw kolla li jixtiequ jiġu għattalb, min jixtiequ l-fejqan, min jixtieq li jara bidla fiċ-ċirkostanzi, jon kella jixtieq paċi fil-qalb fiċ-ċirkostanzi, you are welcome li tiġu tirċivu l-mulej, u li anka naf li l-istess mulej li kien fl-Antik Testament jaħdem issa wkoll permezz tal-Ispirtu talla u permezz tas-sopranatural mhux permezz tagħna jinqeda biss bina bħala messaġġiera naraw il-wedit. Amen. Grazzi mulej li l-ħallimna xi ħaġa llum u nkomplu nimxu l-qudiem minn glorja għal glorja. Fissem Ġesu Kristu. Għamilha daqsxejn għolja xalom ħalli nkunu nistgħu nismawha anka il-kliema x'huma sbieħ ħafna li nistgħu nirċievu. Grazzi. Fl-eternità, ok? Għamilha għolja bil-kemm qed nismagħha minn hawnhekk. Grazzi.